L-erba' tar-raba' ġimgħa tar-Ramdan. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 5, versi minn 17 sa 30. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. U minħabba f'hekk il-Lut wisq iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax lil Alla kien jgħidlu missieru u jqis ruħu daqs Alla. Ġesu qabad u qalilhom: Tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajh jekk ma jarax lil missieru jagħmilha, għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier lill-iben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih, ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier iqajjem lill-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jritu. Il-missier ma jagħmel ħaqq minn ħadd, imma jħalla f'idejn l-iben biex jagħmel il-ħaqq kollu hu, biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben bħalma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben, anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li bagħtu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kliemi u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu, imma għadda mill-mewt tal-ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu l-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll ta' lill-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu. U tah ukoll is-seta li jagħmel ħaq għaxu bin il-bniedem. Tisbtaġbux b'dan, tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għal-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu il-ħażin iqumu għal-kundanna. Jien ma nista' nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma' u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust, għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Il-kelma tal-mulej, tifħir lila Kristu. L-azzjonijiet ta' Alla juru l-ħniena u l-ġustizzja tiegħu. Inti tara fl-azzjoni tiegħu f'ħajtek il-grazzja tiegħu li ssalvak u imħabtu u n-nar purifikanti tal-ispirtu tiegħu li jikkonvinċina mid-dnub u jitrasformana fil-qdusija tiegħu. L-awtoritajiet reliġjużi irrifjutaw li jaċċettaw l-awtorità ta' Ġesu biex ifejjaq u biex jitkellem fisem missieru tas-sema. Huma akkużaw lil Ġesu li ju kien jikser il-liġi ta' jum is-sibt u li kien qed jidaj. Huma ridu joqtlu lil Ġesu għaliex hu stqar l-istess awtorità u qawwa daqs il-missier. Hu stqar li hu daqs Alla, xi ħaġa li l-ebda bniedem ma seta' jgħidha bla ma jkun qed jidaj. Ġesu wieġeb għall akkuża tagħhom li kien qed jikser il-liġi tas-sibt billi urihom il-pjan ta' Alla għal-ħolqien u r-redenzjoni biex isalva u jġeddet il-ħajja. L-imħabba u l-ħniena ta' Alla qatt ma tispiċċa lanqas f'jum is-sibt.
Ġesu jkompli juri il-ħnina tal-missier anki f'jum is-sibt, jum is-serħan. Meta akkużawh li kien qed jagħmel lilu nnifsu daqs Alla, u wieġeb li hu ma kienx qiegħed jaġixxi indipendentament minn Alla għax ir-relazzjoni tiegħu kienet dik ta' bejn missier u iben. Jekk nixtiequ naraw kif Alla jaġixxi għad-dnub u kif iwieġeb għal kundizzjoni midinba tagħna, irridu nħarsu lejn Ġesu. Il-moħħ ta' Ġesu u il-moħħ ta' Alla, u l-kliem ta' Ġesu u l-kliem ta' Alla. Ġesu ukoll jistqar li l-identità tiegħu lejn il-missier hija bbażata fuq obbedjenza kompleta. Ġesu dejjem għamel dak li l-missier ridu jagħmel. L-obbedjenza tiegħu ma kienx ibbażata fuq sottomissjoni jew qawwa, imma fuq l-imħabba. L-għaqda bejn Ġesu u l-missier hija għaqda ta' mħabba. Aħna msejħin biex nissottumettu ħajjitna lil Alla bl-istess imħabba u obbedjenza li wera Ġesu lejn missieru. Ġesu jistqar li wieħed jaċċetta il-ħajja jekk jaċċetta lilu u jekk jirrifjutah ikun qed jilqa' l-mewt. U inti lest timxi wara l-mulej u titlaq warajk dak kollu li hu ħażin u kontrarju għar-rieda tiegħu? Mulej, kabbar l-imħabba tiegħi għalik u għaqqat lil qalbi ma' qalbek. Marija, om twajba, inni biex infittex biss li noġob lil Alla f'kollox, bl-istess mod kif oġobtu inti. Amen.